Mario, ir-robot li permezz tiegħu il-pilloli u l-mediċina tal-pazjenti se jkunu qed jitqasmu lil kull pazjent fi ftit minuti. Tul konferenza tal-aħbarijiet li saret f'Mater Dei stajna naraw dimostrazzjoni ta' dan ir-robot kif jaħdem permezz tas-software bl-isem ta' Sofija, sistema kompjuterizzata tal-ogħla livell u robot li permezz tiegħu kull professjonist mediku se jkun jaf eżatt il-pazjent x'qed jingħata bħala kura. Intqal li l-gvern qed jintrabat ma' kumpanija privata li rebħet tender għal 15-il sena li se tkun qed tagħmel investiment fl-isptar. Fi żmien li ġej se jibda jingħataw wkoll taħriġ lil ħaddiema tal-isptar biex ikunu jafu kif tinħadem din is-sistema. Il-Ministru qal li permezz ta' din is-sistema robotika se jkun qed jifranka milli jħaddem aktar nies fl-isptar u fil-qasam tas-saħħa dan għaliex dan ir-robot se jkun qed jagħmel xogħol li s-soltu kien jagħmlu l-ħaddiema preżenti fis-settur mediku. Ir-robot se jqassam il-mediċina f'pakketti individwali għal kull pazjent u kif ukoll il-mediċina li tiġi preskritta.